Dan ir-raġel ma ħallilix viżit biex jiena nara l-mami, jiena qatt iktar ma nista' nara l-mami, laqas nista' għal-minuta, dan għandu ċans biex forsi tgħid ommu. Għandu ċans li jmur jara l-ommu, iżda dan il-bniedem qabad u qatilli lill-mami hekk kiesa ħubieret. Dan kliem Karisja Sammut, bint Kristina Sammut, illi 9 snin ilu nqatlet kiesa ħubieret minn Kenneth Gafa fl-Imġar. Karisja qalet dan filmat illi tellet fuq Facebook b'reazzjoni għall-intervista li saret mar-raġel illi qatlilha lill-omma u li ntweriet waqt il-programm Xarabank tal-ġimgħa l-oħra. Immaġinaw taraw dan il-bniedem fuq il-television jagħmilha ta' miskin, jagħmilha li m'għandux tort. Fl-intervista tiegħu Gafa, il-qattil ta' Karisja, ħada qatta bla ħabel kontra l-amministrazzjoni tal-ħabs illi qatet temporanjament iżjarat intimi fil-ħabs. U qal li iħossu id-deżappuntat għaliex neħħew il-visti mill-ħabs. Dan ir-raġel ma ħallilix viżit biex jiena nara l-mami, jiena qatt iktar ma nista' nara l-mami, laqas nista' għal-minuta. Waqt l-istess intervista d-direttur tal-ħabs, il-Kurunell Alexander Dalli, spjega li din id-deċiżjoni ttieħdet b'responsabilità wara li ġie stabbilit li dak il-ħin kien qed jiġi sfruttat sabiex tiddaħħal id-droga fil-ħabs. Jesprimiet id-dispjaċir tagħha wkoll għal mod ta' kif intażlu l-priġunieri għal dan il-programm. F'parti oħra mill-filmat b'diskors imqanqal, Sammut stqarret illi Gafa ċaħada minn omma għax ippretenda li tkun tiegħu biss. Kien jaħseb li jekk ma tkunx tiegħu ma tkun ta' ħadd. U vera, għax spiċċa qatilha. Dan ir-raġel li qatel il-mami kiesa ħubieret, laqqas tani ċans ngħidilha baj jew fejn qiegħda xejn għax-xrida tiegħu. Viżibilment emozjonata hija stiednet ukoll il-produzzjoni televiżiva sabiex jimmaġinaw kif iħossuhom huma kieku raw lir-raġel li qatel lill-ommhom jingħata l-pubbliċità fuq it-televiżjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.